il-fellus għal il-qattur kitbata Marisa Belebejjer. Ġewwa razzet fis-siġġiewi twieled fellus. Dan insemmuh Klakis. Qal mimli ferħ missieru Klak lil martu Klakirika. Wara ftit ijiem il-fellus ħaseb li tfarfar sewwa u rrid joħroġ waħdu fl-għalqa. Ir-risposta ta' ommu kienet le. Klakki sewwet qalbu u mbagħad għaddielu ħsieb ħażin minn moħħu. Ma il-papà qal li għandu bżonni l-għalqa bla ma ta' ċans twieġeb lebet il-barra. Waqt li Klakis kien sodisfatt li għaddittiha u kien kuntent ukoll id-dutta Mira sbuħija tal-li imma dwaru, jisma' l-ħemm missieru huwa beża li nqabad fil-gidba. Ħares madwaru u ra lanta kbira vojta. Huwa daħal fiha biex jisken. Dik bil-pestija qabdet tirrombla għan-niżla u għal xejn tħabad biex joħroġ għax għamel affarijiet għar. Bum! Għamlet il-landa hekk kif ħabtet ma' ħajta sejjaħ, storduk brasu tambar u d-nieħ imtarxa bil-ħosta t-teżbita ħarex ix-xengel mill-bott u d-dritt baqa' nieżel ġo ħafra li ma raħjiex. Beda jgħajjat il-fellus bit-tama li jisimgħu xi ħadd jiġi jsalvah. L-isforzi tiegħu servew biex attiraw l-attenzjoni ta' Qattus li kien ftit il-bogħod. Mjaw sema l-fellus u msarnu niżlu f'saqaq u beda jikber bil-biża' kif ukoll għax kien iddispjaċut li gideb u ma bdiex. X'ħin daħal id-dar missieru u ommu indunaw bil-gidba u ndunaw li Klakis osfor. L-omm qabdet tippanikja filwaqt li l-missier għat-tim ta' tiġiġ u srieda li urew ħeġġa li jgħinuhom. Wara ftit ingħaqdu magħhom anke par ħamiem li ġiethom il-kurzità u offrew l-għajnuna tagħhom kif ikkalmat l-omm marret magħhom ukoll. X'kien raw li qed joqrab il-ħin li tinżel ix-xemx b'saqajn tqila għax ma sabuhx bdew jirritornaw lejn il-post miftijem. Kif wasal kulħadd wara ftit niżlu l-ħamiem kuntenti jgħidulhom li sabuh ġo ħofra mgħassa minn Qattus. Ma' din l-aħbar uħud idabru rashom u oħrajn fasslu l-pjan biex jeħilsuh. Erba' ġarriet li wadbu il-ħamiem mis-sema lil Qattus beżżawh u telaq jiġri lejhem. Qabdu qamħa u permezz tagħha tellgħu lil Klakis li qabada mit-tarf ieħor b'munqaru. Rajt kemm ferħu u għanqu lil Klakis u wissewh biex darb'oħra jobdihom u jgħid il-verità.